L-Għaqda Patriotti Maltin organizzat protesta quddiem l-Istazzjon Nazzjonali fejn ilmentat dwar żewġ attivitajiet minn tagħha li ma ġewx irrappurtati fil-midja. Numru ta' persuni nġabru quddiem l-Isptar San Luqa b'messaġġi fuq kartelluni u b'nadar ta' Malta. Il-protesta ttellet b'reazzjoni għal protesta tal-immigranti li saret il-ġimgħa li għaddiet fil-Belt Valletta. Skont l-Għaqda Patriotti Maltin, l-Istazzjon Nazzjonali irrapporta b'ċertu prominenza l-protesta tal-immigranti. Il-President ta' Għaqda Patriotti Maltin Alex Pisani qal li l-protesta jfisem l-400,000 Malti li skontom qed jitilfu d-drittijiet. Saħħu li mhumiex razzisti iżda l-awtoritajiet qed iġalluhom isiru jobodu il għaliex iħossu li qed jinsterqulhom id-drittijiet. Pisani qal li sa issa 13,000 ċittadin Malti iffirmaw il-petizzjoni tal-Għaqda dwar l-integrazzjoni sfurzata mal-immigranti. Rappreżentanti mill-Għaqda Patriotti Maltin ippreżentaw ittra liċ-Chairman tal-PBS li dak il-ħin kien indispost. L-ittra kienet ippreżentata għan-nom tal-kampanja għall-Indipendenza Nazzjonali Front Malti Nqumu, Front Nazzjonali Malti, Partit Soċjalista Malti u għaqdiet oħra. Fl-ittra talbu li xandir Malta jagħtihom programm fuq it-televiżjoni.